Satar hija ċelebrazzjoni tal-400 ħarġa tas-Satar, hija rivista li hija popolari ħafna mat-tfal u anke mal-kbar, hija rivista li nafuha kemm aħna bħala tfal u llum il-ġurnata tfal qegħdin jesperjenzawha wkoll fl-iskejjel permezz tal-Fondazzjoni Satar li baqgħet toħroġ din ir-rivista tant popolari u li issa wasalna d-direttur tad-Dragwart ta' 400 edizzjoni. Satar hija ċelebrazzjoni ta' dan il-mument importanti ħafna fejn qed niċċelebraw l-400 ħarġa tal-magazine Satar kif ukoll 55 sena mill-ewwel ħarġa tiegħu. Wasalna saw permezz tas-sapport u l-kontribut ta' tfal tal-adulti li qed ituna dejjem iktar sapport biex jagħmlu din ir-rivista popolari u dejjem iktar relevanti fl-edukazzjoni Maltija. Meta tisma' l-isem Satar tiftakar f'memorji sbieħ ta' meta konna l-iskola u n-namra tal-ktieb. Żgur li llum qed niċċelebraw l-400 edizzjoni tas-Satar se nkomplu naraw iktar ħidma biex ikollna aktar studenti li jikbru b'imħabba lejn il-qari, b'imħabba lejn it-tagħlim u ta' dan anke nirringrazzja il-Malta Union for Teachers li ħadmu fuq dan il-magazine u jkomplu jkabbru l-imħabba lejn il-qari. Jien għandi sodisfazzjoni illi kont mill-bidu mat-twelid ta' Satar fis-sena skolastika 70-71 fil-binet tiegħu. Satar li tagħmel ukoll pjattaforma x-xogħlijiet tiegħi għax ħafna mill-karattri li mbagħad sabruhom f'kotba twildu f'Satar. Imma l-isbaħ ħaġa kienet li permezz ta' Satar jiena iltqajt ma' ħafna tfal. U nittama li jekk għad nagħmel illum u hekk għadhom jagħmlu ħafna kittieba. Satar u l-kittieba huma ħolqa b'saħħitha mill-aktar. Satar huwa kreattività, fantasija, kuluri, proġett li qed vera qed nieħu gost naħdem fih. Nistenna kull xahar jasal biex nivvinta idea ġdida jew niżviluppa idea ġdida u nittama li qed jilħaq ġenerazzjoni oħra ta' qarrejja li jħobbu l-qari, li jħobbu l-lingwa u li forsi jista' jgħinhom biex anke huma jesperimentaw f'kitbiet, f'proġetti ta' kitba tagħhom. Għal dal-aħħar 50 sena, Satar kienet magazzin illi daħal fil-familji ta' ħafna Maltin u Għawċin illi għen biex iżżid il-kultura Maltija biex il-tfal u l-istudenti Maltin isiru jafu iktar u jħobbu il-lingwa Maltija u anka isiru jafu diversi suġġetti bl-ilsin tagħhom stess. Min żmien ta' meta l-ewwel edizzjonijiet kienu jkunu kollox iswed u abjad u ftit ritratti għal lum li għandek magazines li huma full color u li għandhom tant tiżwieqa sabiħa ta' suġġetti ta' kreattività minn uħud mill-aqwa kittieba Maltin, dan huwa żgur magazzin illi daħal fil-qalb ta' kulħadd. Illum illi qegħdin niċċelebraw l-400 edizzjoni ta' Satar hekk inħarsu l-qudiem biex tkompli tkun mutur għall-edukazzjoni f'Malta u tgħin ukoll biex il-kultura Maltija tkompli issaħħaħ fil-ġenerazzjonijiet iż-żgħar u l-kbar Maltin. Satar għalija jġib li ħafna nostalġija, ifakkarni f'meta kont tifla, kont qiegħda nikber, kont naqrah minn oxra sa oxra u fejn qatt xi ħadd qalli li qed inkun proprju li qed nagħti l-kontribut tiegħi f'din ir-rivista hekk popolari ma' tfal Maltin u Għawċin. Għalhekk nista' ngħid huwa ta' unur u gost u pjaċir għalija li qed nagħti s-sem tiegħi proprju f'Satar. Is-Satar għalija huwa biċċa xogħol kbira kull xahar imma sodisfaċenti ħafna għax biha qegħdin noħolqu dinja sabiħa mimlija stejjer, informazzjoni utli, logħob u divertiment fil-lingwaġġ ta' tfal biex jifhmuh u fuq kollox biex jieħdu pjaċir huma tfal. Imma mhux biss, anke l-ġenerazzjonijiet kollha
li huma mdorrin bis-satar mill-modi u għadhom iġemmawh, jaqrawh u jieħdu gost bih illum il-ġurnata wkoll. Satar huwa teżor, huwa minjera ta' riżorsi edukattivi li ilhom jinbnew għal tant snin. Is-Satar dawn l-aħħar 55 sena kiteb l-istorja ta' Malta. X'intħares lejn is-Satar tara kif inbidlet Malta tul is-snin. Illum il-ġurnata is-Satar għadu jevolvi hija temm biex lill-istudenti tagħna jagħtihom ħarsa lejn dak li aħna mdawrin bih, dak li għaddejna minnu u permezz tiegħu talmu dwar dak li qed isir madwarna. B'mod partikolari nippruvaw nżommu s-Satar b'mod li jkun interessanti għall-istudenti tagħna. Is-Satar huwa parti importanti mill-kultura u l-identità Maltija. Apparti li s-Satar iżomm il-lingwa Maltija ħajja huwa minjera ta' informazzjoni, hija rivista li titratta temi differenti ta' interess għall-istudenti. Għalhekk is-Satar għandna nkomplu ninvestu fih biex ikun jista' wkoll jitgawda mill-ġenerazzjonijiet futuri.